Viżjoni illi twassal għal pajjiż trasformat, għal ekonomija iktar ekoloġika. Din kienet ir-reazzjoni tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija li ma' proposti ġew preżentati ftit tal-ġimgħat ilu. L-EMEA ddeskrivit dawn il-proposti bħala inkoraġġanti, proposti b'viżjoni li l-pajjiż jiġi trasformat u jintlaħħu il-miri u l-anijiet tal-enerġija rinnovabbli li jissarfu f'ekonomija aktar ekoloġika. L-Assoċjazzjoni qalet li dan id-dokument li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista se jwassal għal ġenerazzjoni tal-enerġija li minnha jistgħu jibbenefikaw in-negozji kif ukoll il-familji. Flaqa li kellha mal-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Enerġija Ryan Kallus, l-MEA saħqet li dawn il-proposti se jfissru opportunitajiet għall-investiment u l-ġenerazzjoni ta' impjiegi ekoloġiċi. Qasam partikolari li fih dan huwa evidenti huwa trasport illi jaħdem l-elettriku, b'investiment fl-infrastruttura sabiex jiġi faċilitat trasport alternattiv. Dwar il-Power Station, l-MEA qalet li l-proposta sabiex jiġu reveduti l-obbligi kontrattwali eżistenti fejn jiġu esplorati għażliet oħra biex jiżdied l-użu tal-interconnector hija ta' benefiċċju kbir, speċjalment jekk din il-proposta tirriżulta fit-tnaqqis tar-rati eżistenti. Dan għaliex l-interconnector jipprovdi għażla għall-aħjar offerti fix-xiri tal-enerġija. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem saħqet li l-użu tal-wind farms fuq il-baħar hija proposta li għandha tiġi kkunsidrata minħabba limitazzjonijiet ġeografiċi ta' pajjiżna.